Malta misser tgħaddi mill-istess riskju li għaddiet minnu Ċipru li fl-aħħar xhur irċiviet pakkett ta' għajnuna li laħħaq l-10 biljun euro biex jiġi evitat falliment fl-ekonomija tagħha. Skont bassir ta' Reuters, pajjiżna mhux mistenni jsegwi pajjiżi bħal Ċipru, l-Irlanda, il-Greċja, il-Portugal u Spanja u jitlob għal bailout mill-Unjoni Ewropea biex tiġi salvata l-ekonomija. Jingħad li l-mudell ta' negozju tas-settur finanzjarju f'pajjiżna mhux kontroversjali kif inhu f'Ċipru. Dan skont Karsten Bratsky, ekonomista ma' bank prominenti fi Brussell, li skontu l-istampa hija wkoll differenti fuq livell makro. Il-Kummissjoni Ewropea tistenna tkabbir fl-ekonomija ta' pajjiżna kemm din is-sena u anke s-sena d-dieħla. L-istess analiżi tal-Aġenzija Reuters juri il-rata tal-qatt f'pajjiżna hija fil-livell ta' 6.4%, jiġifieri nofs il-medja fiż-żona euro. Id-dejn bħala proporzjon tal-prodott gross domestiku huwa ta' 72%, jiġifieri taħt il-medja taż-żona euro waqt li l-iżbilanċ jinsab ukoll taħt kontroll. Fil-waqt li f'pajjiżna s-sistema bankarja hija waħda b'saħħitha u għandha twassal għal stabilità ekonomika fi żmien li ġej, f'Ċipru is-settur bankarju kien iddominat minn żewġ banek domestiċi li kienu jiddependu fuq depożiti minn pajjiżi barranin fosthom ir-Russja u ġew investiti f'bonds tal-gvern f'pajjiżi f'diffikultajiet finanzjarji fosthom il-Greċja. F'rapport riċenti l-Aġenzija ta' Credit Rating Fitch qalet li Malta tkun ferm iktar preparata fl-eventwalità ta' kriżi milli kienet Ċipru. Anke l-Fond Monetarju Internazzjonali f'rapport li ħareġ fl-aħħar xhur kien semma kif is-sensittività tas-settur bankarju f'pajjiżna kien wieħed baxx.